Fil-Qorti Kostituzzjonali beda jinstema' rikors kostituzzjonali li fetaħ il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia fil-konfront tal-Avukat Ġenerali fejn qed jitlob koppja sħiħa tal-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġejja. It-talba qed issir peress li bħalissa hemm żbilanċ bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni, meta l-Gvern għandu koppja sħiħa tal-inkjesta filwaqt li l-Oppożizzjoni m'għandix. Fost oħrajn fl-argumentazzjoni tagħhom, l-avukati tal-kap tal-Oppożizzjoni qalu li għalkemm it-tliet mistoqsijiet li kienu saru fl-inkjesta oriġinali ġew indirizzati fil-konklużjonijiet tal-inkjesta, skont il-Prim Ministru stess hemm numru ta' firem folot oħra li ġew identifikati waqt l-istess inkjesta. Bekk il-Prim Ministru qed juża informazzjoni li mhux qed tingħata lill-Oppożizzjoni bħala għodda għalih innifsu. L-avukati li qed jidhru għall-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia qalu li l-Oppożizzjoni għandha dritt tkun taf ta' min huma dawn il-firem u jekk hemmx persuni politiċi oħra implikati. Huma komplew jgħidu li minħabba l-implikazzjonijiet politiċi tal-inkjesta, kull ġurnata li tgħaddi mingħajr ma l-Oppożizzjoni kollha kopja tagħha hija ġurnata oħra ta' ksur ta' drittijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni. Waqt is-seduta l-imħallef Robert Manjon laqa' talba tal-kap tal-Oppożizzjoni li l-kawża tibqa' tinstema' fl-intir tagħha u ma tiġix maqsuma. Dan wara li l-Avukat Ġenerali kien qajjem punt preliminari dwar dan. Dwar dan tkellimna mal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia u ħireġ mill-qorti fit-tmiem is-seduta. Bażikament kienet l-ewwel seduta li kellna f'din il-kawża li ta' portata nazzjonali, il-pożizzjoni tal-Avukat Ġenerali kif wieħed jippretendi kienet li fil-bidu kien hemm tentattiv li l-kawża kif ġara f'każi oħra tiġi spezzettata, però l-qorti laqgħet it-talba tagħna li fir-realtà il-kawża tinstema' f'daqqa. Femet ukoll l-urġenza tal-każ u tatna issa appuntament għal nhar l-erba' li ġej jumejn oħra biex inkun nista' nibda x-xhieda tiegħi u l-provi l-oħra li rrid inressaq. U mbagħad hemmhekk inkomplu minn hemm. Sa dan it-tant fid-digritt tiegħu l-imħallef Robert Manjon li qudiemu qed jinstema' dan il-każ talab lill-kap tal-Oppożizzjoni biex jindika x-xhieda li jixtieq iressaq flimkien ma' indikazzjoni tal-iskop tat-testimonjanza tagħhom. Jidher li fost ix-xhieda li se jissejħu se jkun hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat stess. F'nofsa wissu li għadda l-qorti kienet iddeċidiet li mertu tar-rikors kostituzzjonali intavolat mill-kap tal-Oppożizzjoni jimmerita li jiġi trattat b'urġenza. Id-deċiżjoni kienet ingħatat wara l-Avukat Ġenerali kien oppona formalment li l-qorti tisma' b'urġenza dan il-każ. Sa dan it-tant, il-kawża ġiet differita għall-4-5 ta' Settembru fejn mistenni jixed il-kap tal-Oppożizzjoni. Għal-kap tal-Oppożizzjoni deru l-avukati Vincent Gallia, Errol Kutajjar, Janice Katkuti u Andre Portelli.